Bil-kampanja tal-kandidati bdiet dieħla fl-aħħar fażi tagħha tidher bħala l-iktar possibilità remota dik li wara s-16 ta' Settembru il-Partit Nazzjonalista ma jkollux kap ġdid. Iżda hemm nies fil-partit li ma qatawx qalbhom minn din il-possibilità u qed jissoktaw bil-manuvri biex jisfurzaw elezzjoni oħra. Din il-possibilità issemmit iktar minn darba fejn anke pubblikament saru dikjarazzjonijiet li ħadd mill-4 kandidati m'għandu l-istoffa li jmexxi l-partit fuq il-livell li Joseph Muscat bidel u mexxa l-Partit Laburista. Dawn il-kunsillieri u tesserati li baqgħu jaħsbuha l-istess diġà qed jiddikjaraw li se jħassru l-vot u qed iħeġġu oħrajn jagħmlu bħalhom għax jekk fit-tieni round ħadd ma jġib is-66% tal-voti tat-tesserati, issir elezzjoni oħra. Għal-bidu dan kien pjan maħsub bilan li jerġa' jidħol fit-tellieqa Simon Busuttil. Fil-fatt kien hu li rid din ir-regola meta l-Eżekuttiv approva ir-regoli għall-elezzjoni ta' kap. Iżda issa hemm min qed jgħid li lil minn hekk pass bħal dan iwassal għal realizzazzjoni li hemm bżonn xi ħadd iktar b'saħħtu u li appella mill-4 kandidati li tefgħu isimhom. Dan jekk il-Partit Nazzjonalista irid juri li tassew inbidel.